طيب زوجة فلوس من كابيتلو 26 من كتاب البروفيتا إيزايا، ونقرا وياك. للمينو صوت في المخ انت سزمو في سليم بيرفيت اشو يعفدا فيك افداو في السيت على دايم اش فالا السيت انا بلاتا دايم يستايكون انقاودو السليم متى مدورين بتان تهويت كونفليتي غويرر اوتش مارت فريسيونيت Onestament, ekku tistaqsilek innifsek. Taħseb li slim u slim perfett possibbli tesperjenzah? Jew huwa biss bħolma. Xi ideal sabiħ perfett però impossibbli għalik tesperjenza ħa ġed tgħix f'din it-tip ta' dinja u mdawwar fil-qrib u anke fil-bogħod dan it-taħbit u t-taħwit kollu. Qabel naraw xwed tweġiba jtina Alla, għax Alla jtina tweġiba għal din mistoqsija, naħseb tgħinna li kieku niċċaraw. X'irridu nfissru meta qed ngħidu sliem. Intkom tafu daqsi li l-istess kelma faċilment tiftiha mod differenti minn nies differenti. Nafu għadin. L-istess kelma tifhimha mod u ħadd ieħor jista' jifhimha mod ieħor. U allura għandna bżonn neżaminawha ftit. Ok, ħalli nagħtu definizzjoni ċara, ħalli nkunu ħsieb wieħed x'qed nifhmu meta qed nużaw lill-kelma slim. Fl-iskrittura mqazza, il-kelma tradotta slim, shalom bl-Ebrajk u irene bil-Grik, mhix sempliċiment in-nuqqas ta' kunflitt. Alright, jew assenza ta' dawk ir-realtajiet negattivi, mhix hekk biss. Iwiss aktar minn hekk. Għaliex hija l-idea u r-realtà pożittiva ta' kompletezza, sħuħija, totalità. Allura li tgawdi sliem fl-iskrittura ma jfissirx biss li inti tkun meħlus hemm il-ġlied jew il-problemi u t-taqlib, tkun liberu ħanajdlek minn kull tip ta' trabel, ma jfissirx hekk. Però jfisser aktar ukoll, jfisser twettieq bl-Ingliż fulfillment. Jfisser għada tajba, benesseri. Ok? U koll, slim ħafna drabiet intuża bħala referenza għal dik il-kwalità ta' ħajja. Motija minn Alla bħala waħda mill-barkiet li toħroġ mis-salvazzjoni. Iġifieri kieku jkollna nissimplifikawha. Ok? Shalom, slim, fisser kollox sew. Kollox sew. Allura meta narawha użata per eżempju fl-iskrittura bħala tislima. Slim għalik jew slim għalikom, dan hu s-sens tagħha. Tiftakru meta Ġesu xu xtat der id-dixxipli tiegħu imwerwrin fil-kamra ta' fuq, x'qalilhom slim għalikom. X'kien qed jgħidilhom? Kollox sew. Kollox sew. Anka meta dil kelma użata bħala benedizzjoni, alright, ukoll dan huwa s-sens. Per eżempju l-mara midinba u l-dik il-mara li kienet baħti bin-nixxija ta' dem, Ġesu għallhom l-istess ħaġa u jgħidilhom hekk. Il-fidi tiegħek salvatek, mur fi slim. X'qed jgħidilhom? Mur. Kollox sew. Allura anke hawnhekk fi Żajja li għandna kemm qrajna, int seżommu fi slim perfett, bl-Ebrajk shalom shalom. Shalom shalom. Is-sensu dan. Int ħażommu fi stat fejn kollox sew. Kollox sew. Mela allura nerġgħu lura l-mistoqsija, possibbli ingawdi slim? Jista' jkun n-esperjenza slim perfett u anka nasal biex niddikjara fi kwalunkwa għada li nkun fija kollox sew. Jien illum l-ħwa possibbli. Possibbli. Nista' nsemmilkom ruxmat eżempji ta' nies illi esperjenzaw da' slim anke meta sabu ruhom f'mumenti tragiċi. Alright, xewt minnkom tafuha l-istorja wara l-għania it is well with my soul. Jekk tafuha ħodu paċenzja fuq għal dawk li ma jafux infakkarkom.
Spafford l-autur, ok, ġarrab traċedja. Għaliex martu u l-erba u lidu bniet kienu fuq bastiment, dal-bastiment ħabat ma bastiment ieħor, u lidu l-erba l-huma erba, erqu u salvat martu. Erba u lidu. Baditlu malaj telegramma u ovvjament minn fejn kien telaq fuq bastiment ieħor biex imur jintaqa' ma' martu. U meta l-vapur wasal fuq il-post fejn għereq, il-vapur fejn il-vapur li kienu qed jittrevijaw u lidu martu għereq, il-kaptan għajatlu għallu hawnhekk. Għaw erqu. Dak il-lejl stess kiteb l-għanja It is well with my soul. U l-ewwel parti tajtek, l-ewwel strofa tajtek. Sew jekk paċi ngawdi u moħħi mistrieħ, sew jekk lali jibla kull ġmiel, ninsab fiex ninsab, inta llimtni nistqar, kollox sew għal dir-ruħ. Possibbli. Nixtieq ngħidilkom ukoll emnuni, għaliex anke jiena qed nesperjenza dan is-sliem f'ta' żmien li għaddej minnu fejn irid ikolli nittilja mal-marda tal-kanser, però nippreferi ma ngħidilkomx emnuni u ngħidilkomx ħaġa oħra. Emnu lil Alla. Emnu lil Alla l-aħwa. U nnifsu permezz ta' kemmtu jgħidlek u li jgħidli iva. Possibbli li jint qed gawdi sliem f'kull għada li ssipruħek fija. L-ħwa kultant jien ngħid li konna bżonn naqgħod bez biża. Intom u jien. Qegħdinna tukaż verament dak li għalli għajdinna jew le. Il-għala faċilment ninġarru. Faċilment ninġarru. Meta nsibu ruħna f'sitwazzjoni diffiċli. Għaliex, mill-ewwel isna jiġi rrieħ u f'daqqa waħda nispiċċaw mtajrin l-awlu l-hemm l-emozzjonijiet tagħna min jaffej ikunu ma nibqgħu sodi l-għala. Problemi tal-ħajja jiġu u qed ninġarru faċilment. Qegħdin nemnuħ tassew il-Alla, meta jgħidilna anzi, iwedna Alla tagħna, iwedna xi ħaġa f'kentu. Qegħdinna tukasu xi ħaġa bħal ma qegħdin. Bħal ma għadna kemm smajna li jiġin il-qagħda li tkun fiha iva tista' tgawdi slim, slim perfett. Naħseb jiena lkoll kemm aħna għandna bżonn dbeż biża, mhux tonnu ma nagħtux każu. Jew ngħidu u le fl-arja dik mhix għalija. Da slim ħajġi minn x'imkien, mhux hekk jew le, minn fih ħajġina da slim, dan is-slim li nitkellmu fuqu minn għand Alla. U minn għand Alla waħdu. Minn għand Alla waħdu. Infakkarkom Alla tagħna u Alla dak li nistqarru aħna, li nemmnu fih u li nħobbuh, huwa jaħwex għalhom fil-patti l-qadim. Għall-mulej ta' slim. Fil-patti ġdid u Alla ta' slim. Ripetutament, Alla ta' slim. Jaħwex għalhom. Sidna Ġesu. Li aħna għaddanna u nimxu wara min huwa l-prinċep ta' slim. Dan huwa Alla tagħna li nemmnu fih. Allura huwa Alla li jirid jagħtina slim. U kapaċi jżommna f'dan l-istat ta' slim perfett f'kwalunkwa ċirkostanza li nsibu ruħna fiha. Ixini, anka dik l-aktar imwera, l-aktar diffiċli. Poġġi jdejkaw għal wieħed Kristjan lil bojja li kien ħanxar lu rasu. Għallu poġġi jdejkaw. Mbagħad poġġi jdejk fuq sidrek u fuq qalbek. U ħoss li ma qalb qed tħabbad l-aktar u li ma qalb qed tħabbad bl-aktar mod maġi. Ċertament ma kienx tiegħu. Ma kienx tiegħu. Għaliex kien fi slim perfett, anka f'dak il-mument. Al-kontrarju tal-bojja tiegħu li ċertament ma kellux dan is-slim. L-aħwa, x'slim u x'tib ta' slim kapaċi jagħtina Alla. Sa tafu li mhux slim wieħed hemm, mhux tip wieħed ta' slim, okej, hemm tipi differenti ta' slim, bażikament nistgħu naqsmuhom f'żewġ tipi. Dak is-slim li toffri d-dinja u dak is-slim li joffri Alla.
Naħseb jiena konvinti minna u tajib li dal ħodu nerġgħu niftakruha. Issa m'hawnx jgħid Ġesù. Inħallilkom is-slim. Nagħtikom is-slim tiegħi. Mhux bħal ma tagħti d-dinja nagħtikom jien. Slim tad-dinja li toffri d-dinja u slim li joffri u jagħti u kapaċi jagħti Alla. L-aħwa slim li toffri d-dinja huwa slim finta. Taparsi. Taparsi slim. Id-dinja toffri slim, jgħidilna Vance Havner. Id-dinja toffri slim fals. Ismawa. Biex tillopjalek is-sensi, tmewwitlek il-kuxjenza u ssikkitlek in-nervi. Però mhix kapaċi tagħti slim veru. Eżis, id-dinja toffrilna ħafna affarijiet, però mhix kapaċi toffrilna slim. Dak is-slim veru, is-slim ġenwin, is-slim reali li Alla waħdu kapaċi jagħtina. F'ċertu kastelli antiki, u anke f'ċertu bliet, manka u Malta fil-fatt, wieħed isib bjar fondi jew ġibjuni kbar u maħsuba biex fi żmien ta' assedju ej servu ta' provvista tal-ilma għas-suldati u għall-abitanti tal-belt. Sawa, akwa dot li jġib l-ilma minn barra għal-ġol belt jew għal-ġol kastell, faċilment jittieħed mill-għadu li mbagħad jaqtalhom il-provvista tal-ilma, veru? Is-slim li toffri d-dinja u hekk huwa superfiċjali u jiddependi fuq il-ħwejjeġ esterni il-barra minnek. U fi żmien ta' għawġ dak is-sors ta' ilma jinqatalek. Bħalma tinqata' l-provvista tal-ilma fuq barra miswar tal-kastell. Però slim li joffri għadina Alla huwa bħal dak l-ilma tal-bir. Prezzjuż fil-ġibjun dejjem, però b'mod speċjali fis-sija tal-prova, fi żmien tal-bżonn. Dan l-għadu ma jistax imissu, ma jistax jieħdu. Fatt, rajt storja li darba waħda, tiran naħrax. Ġabulu Kristjan u d-dimu u għallu, senġar raflek darek. U l-Kristjan għallu, ma tistax tkissir li slim tiegħi. Se nikkonfiskalek ġidek u l-possedimenti kollha. L-ieħor għallu, ma tistax tisraq li slim tiegħi. Ħan eżiljak minn pajjiżek u nabadek il-bord. Seniħu slim miegħi. Is-slim tal-Alla, kuntrarju għal dak tad-dinja l-aħwa jinsab fil-ġewwieni tagħna u ma jiddependix fuq l-affarijiet barra minna. S'intendi hawnhekk kif m'huniex ħażin għax hawn min jgħallem illi s-slim insibuh fina nfusna, għodu attenti. Buddiżmu, l-yoga u hekk, attenti, le mhux hekk qed ngħid, is-slim jitjun Alla. Tiegħu l-Alla u tjunna fina. Mhux aħna nsibuh billi nisktu imbatlu moħħna nimmeditaw għal xi ħin itwal ħan neħħu l-problemi u nsibuh hemm. Assolutament slim, tip ta' slim ieħor fals li d-dinja toffrilna, mhux hekk qed ngħid. Li qed ngħidu huwa kemm huwa prezzjuż dak is-slim divin li qatt fina u ma jista' jħodulna ħadd. Is-slim li toffri d-dinja wkoll huwa temporanju l-aħwa. Għal ftit ta' żmien, jgħaddi, jgħaddi malajr. Però slim jgħaddi Alla u kontinu, jibqa. Tnejn is-solon kien tlieta, issa Alla sitta slim innifsu. Jagħtikom is-slim kostantement u b'kull mod. Il-ħin kollu. Dak huwa slim tal-Alla, jibqa, mhux bħal tad-dinja li malajr itir skont iċ-ċirkostanzi jekk jinbidlux favur jew kontra. Tijak. Is-slim tiegħi jgħidilna Ġesù, all right? Is-slim tiegħi mhux tal-bniedem, mhux differenza. Differenza l-aħħar bejn is-slim li jagħtina Alla, dak is-slim qawwi u effettiv u li jdum għax hu divin, u slim fals u dajjef li purament uman. Hawn min jgħidlek imma da' slim, kulħadd jista' jgawdih, kull bniedem jista' jgawdi dan is-slim li titkellem fuqu? Le. Le. Mhux kulħadd. Iżajja 57.
Mem slim, da tip ta' slim, mem slim jgħid Alla għal żiena. L-aħwa, n-nista d-dinja jitkellmu fuq is-slim, jixxenqu għas-slim, għandhom bżonn is-slim. Jixtiequh, ifittxuh, jaraw kif jagħmlu biex jibu slim. Però jkun ilhom ideali impossibbli. Impossibbli għalihom. Jippruvaw jakkwistawh imma bl-isforzi tagħhom, apparti minn Alla, qatt ma jistgħu jottienu dak is-slim veru, effettiv, dak is-slim komplut, dejjiemi. Kif jistgħu jgawdu slim? Meta jirrifjutaw il-Vanġelu ta' slim. Kif jista' jkun? Jekk għawdu slim jekk m'għandhomx fidi. Jekk m'għandhomx fidi ma jistgħu qatt igawdu slim. Kif jistgħu jesperjenzaw is-slim meta mhumiex paċi ma' Alla ta' slim? Nikwota l-Vans Hafner dal-Boħra. Il-bnedmin ġenerali m'għandhomx is-slim. La fid-dinja u lanqas f'qalbhom għaliex? Għaliex m'għandhomx slim m'Alla. Le, m'hemm slim għal żiena u ngħiduha din mhux hekk żiż jew biex noffendu ngħiduha bafsa ta' qalb. M'hemm slim jekk inti persuna għadek minn tiġi mħabbeb ma' Alla. M'għandekx ċans ikollok dan is-slim veru. Għaliex? Għax da slim huwa riservat biss għall-poplu tal-Alla. Isama għol David, Psalm 29. Is-sit sejbirek, isama għol lil-min, lil-poplu tijaw bislim. Is-sit sejbirek lil-poplu tijaw bislim. Għalek da slim għawduh bis, dawk li jemnu, nerġena jidilkom u laqaw l-Evangelu ta' slim. Dawk li bi Kristu ma rikonċiljati ma' Alla ta' slim. Dawk li Alla ġustifikom. Fuq il-merti ta' sagrifiċċju tibnu, il-prinċep ta' slim. Mela la darba ħna ġustifikati bil-fidi għandna slim m'Alla. Permezz ta' sidna Ġesu Kristu. Dan is-slim huwa riservat u jgawduh biss dawk li jisimhom inkluż fit-testment ta' Ġesu. Dik is-silta li qrajna, ħallilkom is-slim tiegħi, right, dik hija parti mit-testment. Laq li Ġesu għamel, qabel it-teħed għal-mewt. Il-wirt, mbidin tandek testment, jekk kismek qiegħed hemm f'dak inkluż, ħadd gawdi vera minn dak li ħallilek. Inħallilkom is-slim. Fit-testment tiegħu Ġesu, ħallilna slim. Anzi, ħalla slim lil min lid-dixxipli tiegħu. Mela allura huma dawk li jisimhom qiegħed f'dan it-testment. Huma biss li jgawdu dan is-slim divin. U koll, l-axar ħaġa, minn ħajgawdu dan is-slim, igawduh dawk li huma mexxin fil-modija ta' qdusija. All right, u l-obbidjenza li Alla. Psalm 119. Slim kotran għandhom, isamaw, min? Slim kotran għandhom dawk li jħobbu l-liġi tiegħek. U xejn ma jikkawżalhom illi jotru. Tajjeb jew le. Tistennix li tgawdi slim jekk qed tgħix fi dnub ripetut. Insija. Emmint fil-mulej Ġesu, ħaddant l-Evanġelu tal-slim, jekk qed timxi f'disubbidjenza, konxja, alright, imqaret tagħmel kompromess u taf ma xi dnub, ma xi vizzju, m'hemm slim għalik. M'hemm slim għalik. Slim kotran għandhom dawk li jħobbu l-liġi tiegħek. U xejn ma jikkawżhom illi jotru. Mela, niġbru ta' kollu slim huwa l-privileġġ speċjali ta' wlied Alla tal-fedili tiegħek u tiegħi. U nerġgħu ngħidu li l-żiena jgħid Alla mhux aħna m'hemm slim għalihom. Fil-prattika, kif ħangawduh dan is-slim? Tkellimna fuq x'inhu slim, għal-minu slim, x'tip ta' slim hu, irriduh. Mhux hekk x'nista' nagħmel jien issa biex ingawdi dan is-slim. Hemm xi affarijiet nistgħu nagħmluhom mela le, ftit suġġerimenti. Jekk qattu attenti, il-vers, vers li ta' jgħid hekk ara. Lil minu sod fil-moħħ, int se żommu fi slim perfett,
għaxu jafda fik. Alright, dil verità, il-weda, in sezzommu fis l-imperfett, għanda najdu l-om zewċ reġġi libri, bookends. Il-fatta l-ek għan preferu di tradizjoni, għaxi jgħu kol timxi mal-ordni tal-klim fl-ebraik. Uftit edizjoniet jużaw anka bl-Inglis u għazilna di naħna, l-ilminu sot fil-moħ, mbat għandek il-verita, in sezzommu fis l-imperfett, u l-oħra xu jafda fik. Alright, l-ewwel parti li l-minu sort fil-moħħ u t-tieni parti għax jafda fik. Iġifieri, jekk irridu ngawdu sl-imperfett li alla waħdu kapaċitatina, jekk tiġi konna moħħna fis-sort u nafdaw fih. Minnar ma nidħlu f'komplikazzjonijiet bażikament l-idea fil-bidu hija ta' xi ħadd li b'mod iżu passiv jintela fuq xi ħadd ieħor. L-idea hi li jisek inti l-pis tiegħek, il-pis tiegħek tixħtu kollu kemmu tintela b'mod speċjali fuq xi ħadd jew xi ħadd ieħor, palmeta tpoġġi bil-qiegħda fuq siġġu. Hemm idea wkoll ta' passività. Mentri it-tieni parti għandha sens aktar attiv. Alright, li trid tafda hemmhekk għandek kmand. Afda fis-sit. U fil-fatt vers 4 mbagħad ikompli għaliex għandek afdaw fis-sit għal dejjem għax falla s-sit għanna blata dejjema. Iġviri nistgħu ngħidu, x'irdu nagħmlu? Nafdaw. Nafdaw f'daw iż-żewġ aspetti. Ħanajtek l-aspett passiv li inti tintela u tħalli f'idejh kompletament u anke l-aspett attiv li trid tafda inti. Li trid tmur ant il-mulej ta' tih it-toqol tiegħek ta' tih il-biss tiegħek. Fil-fatt, xi ħadd qal, jekk is-sors u l-bażi ta' slim u alla, is-sigri ta' slim u l-afdar ta' kru għalin. Jekk is-sors u l-bażi ta' slim u alla, is-sigri ta' slim, iċ-ċavett ta' slim huwa l-afdar. Mela, l-aħwa jien appell wieħed għandi wara li tajjeb tirrifletti kux qed gawdu dan is-slim. Għan nixtieq nistaqsikom int illum. Mhux għax kollox għaddej tajjeb, mhux għax kollox għaddej pożittiv fil-ħajja tiegħek, imma tista' tgħid li qed gawdi dan is-slim li dwaru smajt. Inti paċi m'Alla dik l-ewwel ħaġa. Kif smajna, inti paċi m'Alla jekk le dinkoraġġik. Kun rikonċiljat. Kun rikonċiljat m'Alla permezz ta' Ibnu għax ma jista' qatt. Qatt u qatt tgawdi slim m'Alla qatt. M'għandekx ċans qabel ma tirrikonċilja ruħek ma Alla permezz ta' Ibnu għaliex hu l-unika sors u waħdu kapaċi jagħtihulek. Jekk kamilt hekk, tista' tgħid li qed gawdi dan is-slim u slim perfett, speċjalment meta tiffaċċja il-maltempati tal-ħajja. Sewwek inti żgħir, sewwek inti kbir waħdek bil-familja, tgħid iva jien anke f'dan iż-żmien kapaċi ngawdi is-slim perfett. Anki meta l-providenza divina sikwiet misterjuża tgħaddik minn esperjenzi jibsin. Neħtieġu ħda slim, neħtieġu l-ħawa. Jekk irridu ngħixu ħajja sana, healthy, jekk li rridu li ruħna tkun sana verament, ma nistgħux ngħaddu minn ħajru. Nistgħu ngħaddu minn ħafna affarijiet oħra b'ħafna nuqqas tagħhom, però mhux minn ħajr is-slim l-ħawa. Neħtieġu slim. Għaliex? Differenza kbira tgħaddi bejn ruħ illi tgawdi slim u hija stabbli u ruħ instabbli. Kif għattilkom li ma kull bufura riħ tinġar l-hawn u l-hemm. Differenza kbira għalikom individwalment u għal dawk illi jafukom. Tliet pariri qosra prattiċi faċli tiftakruhom u li jgħinuni hemm oħrajn jindaw dejjem għenuni. L-ewwel nett, jekk trid gawdi is-slim ta' Alla. Affarijiet prattiċi li tista' tagħmel. L-ewwel ħaġa, għamel lil Alla bħala l-porzjon tiegħek semek. Ok, x'jiġifieri? Jiġifieri, il-Alla għamlu number one f'ħajtek. Tixtieq xejn u ħadd iktar milli tixtieq lil-Alla. U qed infisser. Tixtieq saħtek aktar milli tixtieq lil-Alla. Tixtieq lu lidek il-familja tiegħek aktar milli tixtieq lil-Alla.
jekk trid gawdi slim veru, l-ewwel ħaġa, Alla jrid ikun semek. L-ikbar xewqa tiegħek u jiena x'nixtieq l-iktar lilu li nistab fih, li nobdih, li nħobbu. Hemm l-ewwel ħaġa mela. It-tieni irċievi mingħand Alla minn idejh kwalinkwa ħaġa li tidħol f'ħajtek u li ssib ruħek fiha. Anke jekk ma tistax tifhem u minflok ix-xemx tibda tesperjenza sħab iswed. Uħlif iswed ma tkunx qed tara. It-tieni ħaġa. Ilqa kollox minn idea Alla, tkunx iblaħ jobela bħal Mard Job, li kellu bżonn iċan fara, u Alla mela aħna nirċivu biss it-tajjeb mingħand Alla mhux il-ħażin ukoll bela. Le, aħna m'għandniex boloħ għax nafu f'min nemmu. It-tieni ħaġa mela kollox, ħafna nies ma jifhmuhiex din. Ħafna nies u mhux ħammur ngħiduha forsi l-min ikun għabdej minn xi żmien diffiċli taqbad iċċappas ilhom għawiċċu li aħna maħna aħna nafu f'min hemm minnha. Tagħmilha irċivu kollox minn idea Alla, mhux it-tajjeb biss u l-barkiet, kwalinkwa ħaġa, kux mard, sitwazzjoni diffiċli fil-familja tiegħek, fir-relazzjoni ma' wliedek, ma' tfal, kollox, ilqgħu minn idea Alla l-aħwa, importanti. U t-tielet, ħalli l-futur f'idejn Alla. Ħalli l-futur f'idejn Alla. Għejx fil-preżent, bla dubju, ġurnata b'ġurnata, imma f'dal għada u l-futur kollu f'idejn. Jiena daw tliet pariri nagħtihomkom nagħmel ħilti biex inpoġġihom fil-prattika niftakarhom li nagħmel il-lalla, nagħżel il-lalla bħala sem, l-ewwel sem tiegħi, nirċievi minn idu kull ma jibatli kwalunkwe ħaġa u nafdaħ. Ma speċjali fil-preżent immanka bil-futur tiegħi. L-aħwa, imbagħad jekk tagħmlu hekk, taraw kif is-slim tagħha li jissupera kull fehma jassilkom qalbkom u mħukom fi Kristu Ġesu. Tarawha dik, is-slim tagħha li jissupera kull fehma. Talba tiegħek xewqa tiegħek għalija u għalikom il-koll hija li f'kwalunkwe ċirkostanzi tal-ħajja tkunu kapaċi. Tinaqdu mal-profeta. U ma ħafna oħrajn, ħafna smajna dwarhom u tiddikjaraw bil-fom u bil-kant għaliex le, imma mhux biss. Bl-attitudni tagħkom u bil-kondotta tagħkom, shalom, shalom. Kollox sew. Ejna mhux tiskit, kien taskit.